Biex tinqeda minn dipartiment tal-gvern irid ikollok il-ħbieb tiegħek jaħdmu hemm. Din hija biss parti żgħira mill-lista sħiħa ta' kritika indirizzata lejn il-gvern għas-sitwazzjoni attwali tal-kunsilli lokali f'pajjiżna, kritika li ħarġet waqt laqgħa tas-sindki fil-Parlament fejn kienet diskussa r-riforma tal-kunsilli lokali. Fost dawn kien hemm Mario Calleja, sindku laburista ta' Marsa Scala. Biex tinqeda mid-dipartiment tal-gvern irid inti ikollok il-ħbieb tiegħek. Ma jistax ikun. Aħna llum il-ġurnata sempliċement bil-sistema elettronika wieħed jikteb customer care u wieħed għandu jagħti każ dak li int qed tgħidlu. Għaliex għandek tistenna ġimgħa 15 xahar, xarej biex persuna turija li inti qed tagħmel xogħolok biex tgħaddiha. Xi ħaġa li magħha qabel ukoll is-sindku laburista tal-Qrendi li talab rispett mid-dipartimenti tal-gvern. Mela nirċievu ittra minn dipartiment fejn aħna nintalbu nagħtu risposta within 5 working days. Imma mbagħad meta tikteb l-entità, mhux 5 working days ma tistennix ir-risposta. Anzi jekk tirċivija within 5 weeks bħalma l-sindku tal-Birzebbuġa tkun skantat. U din wis probabbli wara t-tieni, it-tielet, ir-raba' u l-ħames reminder. Anke s-sindku ta' Birzebbuġa Joseph Kutajjar tkellem dwar il-problema tal-burokrazija li affaċċjaw il-kunsilli. Jekk mhux se jkollna l-inforz li għandna bżonn għal xejn l-isforzi kollha li nagħmel kemm jien u kemm sħabi kollha hawnhekk kollega tiegħi preżenti ġo din il-Kamra. Għalhekk nappella lill-Gvern ċentrali biex mhux biss jgħaddilna l-poteri imma jgħaddilna dik l-għodda li għandna bżonn ħalli nkunu nistgħu naħdmu u nagħtu servizz. Mela nirrapportaw bozza ma tixalx u 4 ġimgħat biex dil-bozza nixaluha. Mela ħsabu wara kemm nieħdu aktar żmien biex nagħmlu xi ħaġa kbira fil-lokalità. Qed inġib dal-eżempju forsi għal xi ħut huwa banali biex ngħid illi fil-waqt li l-Kunsill jagħmel l-isforzi tiegħu kollha biex jagħti servizz liċ-ċittadin, kif inhi mibnija l-burokrazija tal-lum, il-Kunsill ma jasal qatt. Bħalhom is-sindku tal-Furjana Davinja Sammut li minnaħa tagħha esprimiet ix-xewqa li titneħħa l-burokrazija. ċertu barrieri li jieħdu ġimgħat sabiex tilħaq il-persuni konċernata. Jekk irridu kunsilli li jiffunzjonaw, irid ikollna persuni li jista' jaqdina minn kull entità sabiex inħaffu l-proċess tal-ilment kif ukoll innaqsu l-burokrazija. X'ħafna drabi il-kunsilli jkunu tilfu sar minnu jew fejn wasal l-ilment. Is-sindku tal-Birgu John Boxall meqjus bħala wieħed mill-aktar sindki rispettati li għandu l-Partit Laburista saħansitra ddikjara li jiġi f'dubju jekk l-awtoritajiet jafux li l-Kunsill lokali għadu jeżisti. U rajt mumenti fejn jien qed niġi kalkulat u fejn mumenti niddubita jekk jien ma spiċċajtx minn sindku jew le, jew jekk mhux fil-lokalità tiegħi hemmx kunsill lokali jew le. Boxall li mhux se jerġa' jkontesta l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali saħansitra semm episodju fejn l-awtoritajiet qabżu lis-sindku jew għeddewh. Tiġi applikazzjoni biex dan l-individwu ikollu reserve parking quddiem il-bieb għal kumdita biex jitaffi naqra mid-diffikultajiet li jiffaċċja, issir u wara ftit tirċievi ittra mit-Transport Malta, sur sindku jekk mhux se tneħħi reserve parking fi żmien jumejn se jkollok tħallas 500 lira, 500 euro multa. Ġimgħa wara l-istess applikant jgħidli b'telefonata irranġajt ta' se jerġgħu jagħmlu ili. Imma wasalna f'dan l-estremità li niġi rodikolati b'dan il-mod. Kunsill lokali li fi kliem Boxall stess spiċċa jittallab biex itella attività ta' benefiċċju għal pajjiżna. Meta fil-passat kont tieħu 15,000 biex tagħmilha u tispiċċa tittallab, Mr. Speaker, biex tagħmilha u biex tkun suċċess u din id-darba tirċivi notifika mid-dipartiment li l-allokazzjoni li kont qed tieħu ġiet imnaqsa 11,000. Fid-diskors politiku tal-ħadd fir-Rabat, il-kellim tal-Oppożizzjoni responsabbli mill-Kunsilli Lokali Robert Kutajjar ukoll għamel referenza għal dawn id-diskorsi u fakkar kif l-Oppożizzjoni qed tkun proattiva. U allura jiena b'wiċċi minn quddiem ngħid illi aħna se nkomplu ninsistu sal-aħħar minuta biex il-Gvern iva jattwa it-tmenin proposta illi b'responsabilità taħt il-kap Adrian Delija ressaqna għax aħna iva oppożizzjoni pożittiva, oppożizzjoni illi rridu l-ġid għan-nies hemm isfel.
Robert Kutajar qal li l-kummenti li ntqalu fil-Parlament kienu ġustifikati għaliex l-Oppożizzjoni tisma' dawn l-ilmenti regolarment u kien għalhekk li nediet sensiela ta' proposti hija wkoll għar-riforma tal-Kunsilli. Il-ħidma parlamentari.